Il-kap tal-Oppożizzjoni ilu 3 xhur mingħajr kelliem għat-turiżmu wara l-mewt ta' Robert Arrigo li kien il-kelliem tal-Oppożizzjoni għat-turiżmu. Bernard Gregg baqa' ma ħatar lil ħadd għal portafol ta' qasam tant importanti għal pajjiżna. Minflok Arrigo fil-Parlament ġie elett b'elezzjoni każwali Albert Buttigieg, l-eks sindku Ġiljanis, li 3 xhur mindu ġie elett baqa' ma ngħata l-ebda portafol fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Dan il-fatt innotat minn midja differenti bis-sit la Malta jinnota dan ukoll fil-waqt li mkejjen fid-Dar Ċentrali għalunna li l-apatija min-naħa ta' Gregg li għal 3 xhur sħaħ jibqa' mingħajr kelliem għat-turiżmu u li l-deputat elett ġdid ħallih bla portafol qed turta lil bosta attivisti nazzjonalisti. Il-persuna li tkellmet ma' dan l-istazzjon qalet hekk. Bernard Gregg issemmi ħafna ħidma li għandha ssir fil-Partit Nazzjonalista iżda ma taħalli fuq li xkaffa deputat u għal qasam importanti bħalma huwa t-turiżmu ma jsib lil ħadd biex ikun parti mix-Shadow Cabinet. Din mhux l-ewwel darba li l-kap nazzjonalista kaxkar saqajħu dan biex jieħu deċiżjoni anke fuq ix-Shadow Cabinet tiegħu. Wara li ħapost Adrian Delija bħala kap tal-Oppożizzjoni dam 109 tiem biex ħatar Shadow Cabinet li jfisser 3 xhur fuqhom. Intant l-istess persuna li tkellmet magħna b'kundizzjoni ta' anonimità għaltinna li tifhem li Bernard Gregg għandu xi jpatti lil Buttigieg hija qalet hekk. Nifhem li l-kap għandu an axe to grind għal Albert Buttigieg li wara l-elezzjoni ġenerali ħammar wiċċ il-kap u allega li xi ħadd kbir fil-Partit Nazzjonalista kien iltaqa' ma' kontrattur ewlieni f'Lukanda u ftehmu li l-partit jilaqlu ħalqu għax kien qed jitkellem kontra ċerti proġetti f'San Ġiljan. Sussegwentament Albert Buttigieg spiċċa tressaq quddiem il-Kummissjoni Etika u Dixxilpina tal-Partit Nazzjonalista, l-istess kummissjoni li qudiemha tresqet Enmeri Muscat Fenekadami li kienet sfidat lill-kap nazzjonalista u ma reżenjatx minn sindku tan-Naxxar kif kien talaba tagħmel. Buttigieg ukoll kien sfida lill-kap nazzjonalista u ħareġ fl-elezzjoni każwali. Dan għamlu anke jekk Bernard Gregg xtaq juża siġġu vakat bil-mewt ta' Arrigo biex idaħħal il-Viċi Kap Elix Periċikalaxxone fil-Parlament. F'intervista li kien tal-Times wara li daħal fil-Parlament, Albert Buttigieg kien ikkonferma li Bernard Gregg ma rridux jitfa' ismu fl-elezzjoni każwali għax qal li staqsih dwar l-intenzjonijiet tiegħu. Wara li l-Albert Buttigieg ħallih idu fidu bħalma Bernard Gregg ħalla mingħajr portafoll ukoll lid-deputati Mario De Marco, Carmen Fsud Bonnici u Chris Sajt, komplet tikber il-pressjoni fuq il-kap biex jagħmel reshuffle fix-Shadow Cabinet tiegħu. U mifhum li fost l-ewlenin li tiżidu l-pressjoni u jiddettaw lil-kap dwar kif għandu jimxi hemm id-deputati tal-establishment u l-Blue Heroes bħal Beppe Fenekadami u Carola Colina li tal-ewwel qal fuq ir-radju li kien żball li l-kap ħalla deputati bla portafoll fil-waqt li tal-aħħar baqa' jżomm is-saħħa f'Shadow Cabinet bit-timbru tal-Aqda Repubblika mmexxija minn Carola Colina.